Birkirka ara komplew bil-mixja pozittiva tagħhom u Melbourne St Andrews bl-iskor ta' 3-1. Din kienet il-ħames rebħa konsekutiva l-Birkirkara fuq in-naħa xi ftit ta' moment ħażin għal St Andrews fil-ġlieda tagħhom kontra r-relegazzjoni. Kif din kienet ir-raba' telfa konsekutiva. Bidu kwieta l-partita sakemm Birkirkara marru fil-vantaġġ bl-ewwel gowl fl-ogħla diviżjoni għal Żagħżugħ Kerżammit. Kif 28 minuta meta min korner ta' Żarate minn fuq ix-xellug ballu kleret qasir difiża viola daħal l-istess Żammita li b'xutt imxellef qelb lill-goalkeeper Jay Gallia. Birkirkara komplew jiddominaw il-partita u rdupjaw kmieni fit-tieni taqsima eżattament fil-50 minuta darba xutt ta' Christian Bubalovic. Ħassa tal-kollox il-goalkeeper Gallia li salva iżda ma żamx bil-ballun jispiċċa fix-xibka. St Andrews skurja gol ta' konsolazzjoni fit 78 minuta b'xutt ta' Salim Wisdom jeqleb il-goalkeeper Koprich biex 4 minuti wara Birkirkara ġilaw rebħa meta free kick ta' Mazzetti ħabat mal-lasta wieqfa u b'Jay Gallia melub kif Vito Plot li minn fuq il-linja kompla il-balluna l-ġewwa. Skor finali St Andrews 1 Birkirkara 3 referi Malcolm Spiteri.